Grupp ta' imprendituri żgħażagħ nieda inizjattiva ġdida li għandha lan nobbli li taffi żmien diffiċli tat-tfal waqt li jkunu rikoverati fl-isptar Matej Dej permezz ta' kizza apposta li għatuhom ftit iżjed kumdità. Waqt żjara fl-isptar Dr. Lidja Bella naqdet mat-tim wara l-proġett Dr. Sunshine li diġà beda jħalli impatt pożittiv fuq il-pazjenti żgħar u l-familji tagħhom. L-inizjattiva żviluppata taħt il-programm tal-Fondazzjoni JA Malta tinkludi tqassim ta' oġġetti bħal kotba, kuluri u kutri li jservu bħala distrazzjoni pożittiva għat-tfal fil-kura tagħhom. Il-kunċett nibet minn esperjenza personali ta' Jasmin Xawex li feta żgħira rat mill-qrib kif ġest sempliċi jista' jferraħ lil min ikun għaddej minn żmien diffiċli. Jasmin flimkien ma' studenti oħrajn mill-Kulleġġ Sanna Luigi u l-Junior College bidlet din l-idea fi proġett konkret ta' solidarjetà. Il-kids ġew żviluppati wara riċerka li saret biex bekk jindirizzaw bl-aħjar mod il-ħtiġijiet sempliċi, imma fl-istess ħin li jħallu impatt fuq l-emozzjonijiet ta' tfal rikoverati u jinkoraġġuhom jużaw il-kreattività u joffru sens ta' tranquillità f'ambjent mediku.